Il-Kummissjoni Elettorali hija magħmula minn 8 membri u kummissarju ewlieni, 4 membri fisem il-Gvern u 4 membri oħra fisem l-Oppożizzjoni. Jirriżulta li 6 minn dawn id-9 persuni qablu mal-proposta tal-Oppożizzjoni li r-ritt jiġi pubblikat wara li jiġi emendat ir-Reġistru Elettorali. Dan wara li s-Segretarju tal-Kummissjoni konferma li jingħata parir legali mingħand il-Professur Ian Refalo li l-proposta tal-Oppożizzjoni hija legali u tista' ssir. Fil-laqgħa ta' 22 ta' Marzu qablu l-4 membri nominati mill-Oppożizzjoni flimkien mal-membru nominat mill-Gvern Ġewżamit Mempil u l-Kummissarju Elettorali ewlieni Xavier Gawci. Madankollu dawn bidlu fehmthom ġimgħa wara u konsegwenza hekk ċaħdu lill-2800 żagħżugħ milli jivvutaw fir-referendum. F'Kastilja Lorenz Gonzi qal li dak li ġara huwa tort tal-Oppożizzjoni. Vera skandlu demokratiku illi alla ħares pajjiżna jippermetti dat tip ta' preċedenti perikolużi immens f'sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu ferm iżjed jaħarqu minn referendum għad-divorzju. Fl-istess ħin li Lorenz Gonzi kienet jgħidlek, id-deputat nazzjonalista Geoffrey Puricino Orlando tkellem mal-ġurnal The Times Online u qal li l-Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista qed ifettqu biex ma jħallux lill-2800 żagħżugħ jivvutaw. B'reazzjoni għal dan Lorenz Gonzi wieġeb lil Puricino Orlando u qallu li qed jgħixu fi pjaneta differenti. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista qal li l-Prim Ministru qed jinjora l-fatt li kien ir-rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista u l-Kummissarju Elettorali li qablu mal-proposta tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista qal li wara li l-Prim Ministru għamel il-kalkoli tiegħu, il-Partit Nazzjonalista ġie lill-membri tiegħu jirtiraw minn dan il-ftehim. Min-naħa tiegħu l-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent on Sunday qal li ser tkun id-demokrazija tal-pajjiż li titlef għaliex ir-riżultat mhux se jkun rappreżentattiv.